Malti jgħid li bġebla waħda tista' tolqot żewġ asafar u hekk ġara fi frar tal-1881 meta bdew l-ewwel skavi fis-sit tad-Domus fir-Rabat. Għax qalb il-fdalijiet tad-Dar Rumana nstabu wkoll oqbra u għadam minn ċimiterju ta' żmien l-Arab. Il-ħakma rbija f'Malta bdiet fis-sena 871 wara Kristu u baqgħet għaddejja sal-1091 meta n-Normanni ħadu dil-gżira f'idejhom. Iżda anke wara dik id-data baqgħet teżisti komunità rbija importanti f'Malta mill-inqas għal seklu ieħor. Mill-evidenza arkeoloġika u mill-kitbiet storiċi nafu li f'dan il-perjodu l-Imdina kienet l-akbar ċentru f'Malta. F'din il-belt l-Arab aktar xadattaw binjiet ta' żmien il-Biżantini u ħolqu ċentru urban mimli ħajja bid-djar, swieq u mkejjen għat-talb. Jidher ukoll mill-evidenza arkeoloġika li ċ-ċentru urban ma kienx limitat biss għall-Imdina imma kien jestendi sar-Rabat. Iżda forsi l-akbar skoperta arkeoloġika li tiddokumenta l-perjodu Arbi f'Malta saret propju hawn fost il-fdalijiet tad-Domus Romana. Fil-fatt fi skavi li saru f'dan is-sit f'perjodi differenti instabu mal-250 qabar ta' żmien l-Arab. Kien Antonio Annetto Caruana li mexxa l-ewwel skavi arkeoloġiċi li ntebaħ bihom. L-ewwel ħsieb tiegħu kien li f'dan il-post kienu midfuna s-soldati Franċiżi li nqatlu fir-rewwixta tal-1798. Iżda mbagħad mill-lewn u mill-fraġilità tal-għadam induna li ċ-ċimiterju kien ħafna eqdem. Żewġ skrizzjonijiet fit-tnejn mill-oqbra bi kwotazzjonijiet mill-Koran ikkonfermaw l-suspett li dan kien ċimiterju Musulman. Aktar skavi fis-sit saru bejn l-1920 u l-1925 minn Ser Temizanmit li kkonkluda li l-oqbra jmorru lura żminijiet tan-nofs aktar xas-sekli 11 u 12. L-oqbra huma ta' isin differenti. F'ħafna minnhom instab skeletru wieħed mimdud fuq il-ġenb tal-lemin, bis-saqajn iħarsu lejn il-vant u bir-ras lejn il-punent u mdawra lejn in-nofsinhar, jiġifieri fid-direzzjoni ta' Mekka u l-Kaba li huma fost l-aktar ħwejjeġ sagri għall-Musulmani. Skeletri oħra kienu mimdudin wiċċhom il fuq. Jidher li fil-parti l-kbira tiegħu l-għadam kien ta' adulti żgħażagħ irġiel, iżda nstabu wkoll fdalijiet ta' nisa u tfal. F'xi każijiet il-mejjet aktar xtqiet f'tebut qabel ma tniżżel fil-qabar għax instabu msiemer b'fibri ta' njam tal-aħmar għadhom imwaħħlin magħhom. Fin-noti li kiteb dwar l-iskavi fis-sit tad-Domus Romana, Ser Temizanmit isemmi li prova jikkonserva wħud mill-għadam. Zammit jikteb ukoll billi lan tal-iskavi kien li nistudjaw il-karatteristiċi tal-binja Rumana, l-oqbra Saraċini kellhom jitneħħew. L-għadam tqiegħed f'żewġ ħofriet li mbagħad tattew b'kaptelli kbar biex jitħarsu minn aktar profanazzjoni. L-uniku ornament personali li nstab kien ċurkett tal-fidda f'wieħed mis-swaba tal-id leminija ta' skeletru f'dan is-sit. Iċ-ċurkett ma fih xejn tiżjin iżgħar iskrizzjoni bil-kufiku li tajt Rabbi Alla waħid, ġifieri Alla biss u l-mulej. Fuq il-lapiti ta' dawn l-oqbra hemm kitba bl-Arbi b'kalligrafija li tvarja fl-istil artistiku. Fil-parti l-kbira il-kitba kufika, bitri tawwalin u angolari, iżda hemm ukoll kitba bl-istil nask fejn l-ittri huma aktar ittundjati. F'xi kitbiet jissemma l-isem tal-persuna midfuna hemmhekk, ngħidu aħna Ibrahim u Ħamid al-Ħakim. Għall-Arab il-kalligrafija sabiħa kienet marbuta mad-divinità għax kienu jemmnu li l-kelma ta' Allah twaslet għandhom bil-kitba ta' Muhammad. Il-kalligrafija lihom kienet forma ta' arti kreattiva u mezz ta' tiżjin. Fost l-aktar kitbiet b'kalligrafija sabiħa bl-Arbi magħrufa f'pajjiżna insibu dik fuq il-ħaġra ta' Majmuna, lapida tal-irħam misjuba fix-Xewkija li kienet iżżejjen il-qabar ta' tifla li mietet fl-1174. Imma dik storja oħra.